Isma, se narak encounter. Intajba grazzi u inti? Ajma kif ta' sew, se narak encounter. Encounter. Encounter, li norganizzaw MCYN. Sewwa. Festival għazzazax u għal-gruppi kollha. Ħajkun camping, workshops, talb, mużika. Ikel ħajkun hemm. Tej mhux ħaħaluk bil-ġuħ ja ħasra. Meta? Mill-ġimgħa 24 ta' Novembru sa 26 ta' Novembru. Naħsibha ħajkol ħallik tax. Taħsibha. Iva, naħsibha. Għadi kif tagħmel. Il-mamma mija. Għajdila. Għetlek l-istess sir il-Malta Aviation Museum. Hemm xi link mitflok toqgħod ċempilli. Hemm is-social stana ta' Malta Catholic Youth Network jew nkella fil-website mcyn.org/encounter. Buli, issa ħavera ħallik ta' ċaw. Ġejja, taġa xi semmi l-iktar encounter. Mela hemm se tkun ukoll. Hemm ħankun. U inti? Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ħatasal it-talba tiegħi għandek mulej, għatu widen għat-talba tiegħi. Fil-bidu ta' din iċ-ċelebrazzjoni, nirriflettu ftit fuq il-ħajja tagħna, iċ-ċirkostanzi li qegħdin fihom, ċirkostanzi li forsi ħdimna l-jom aħna, jew sibna ruħna fihom. Il-koll għandna xi talba x'nagħmlu lill-mulej. Għandna din l-opportunità jew aħjar il-grazzja li nduru lejn Alla l-Missier permezz ta' Ibnu Ġesu, imqanqlin fuq kollox mill-Ispirtu Qaddis li qiegħed fina u nagħmlu it-talba tagħna. Qed jagħtina wkoll grazzja l-mulej li narfu l-ħtijiet tagħna u l-grazzja tal-maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u billi ħallejt dmirijieti, ħtijatijaj, l-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija Dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenn għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox fit-tieba tiegħek biet minna kulawġ biex inkunu ħilsa fir-ruħ u fil-ġisem u naqduk bla xkil ta' xejn. Dan qegħdin nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Erf. Isimgħu mela slaten u ifmu, talmu intom li taħkmu satru fl-art, għatu widen mexxejja tal-kotra li tiftaħru blatt tal-ġnus tagħkom. U l-mulej li tagħkom is-seta minant l-għoli l-qawwa tagħkom u jarbel l-emejjel tagħkom u jifli bir-reqqa il-femiet tagħkom. Għalkemm intom għaddejja ta' saltnatu ma qtajtux il-ħaq sewwa u ma żammejtux mal-liġi.
anqas ma mxejtu skont ir-rieda ta' Alla. Bil-biża' u bil-ħeffa se jiġu jżurkom għax bl-aħrax jiġġudika il-minu fil-għoli. Iż-żgħir isib modrija u ħniena, imma l-kbir bil-kbir jaqlaħħa. Assit kulħadd ma jħares lejn l-uċuħ, lanqas ma jibża mill-kobor ta' xi ħadd. Iż-żgħir u l-kbir għamilhom hu u xorta waħda jieħu ħsiebhom il-koll, imma s-setana jarbilhom bir-reqqa. Għalikom mela mexxejja dan kliemi biex titgħallmu l-erf u ma taqgħux. Għax dawk li jħarsu l-kmandamenti mqazza bil-qdusija jingħaddu mal-qaddisin u min tallimhom ikollu lilhom jaqbżu għalih. Ħajkolkom mela xewqa għall-kliemi, ixxenqu għalihom u titgħallmuhom. Il-kelma tal-mulej. U Alla għamel ħaq mill-ard. U Alla għamel ħaq mill-ard. Għamlu l-ħaq mal-miskin u l-tim, mal-makus u l-fqir għamlu s-sewwa. Eħilsu d-dajjef u l-fqajjar, minit il-ħżiena salvahom. Flimkien, Alla għamel ħaq mill-ard. Jina qed li Allat intom u li tloli il-kol kemm intom, imma bħal kull bniedem intom tmutu, bħal kull wieħed mill-kbarat taqgħu. Flimkien, Alla għamel ħaq mill-ard. Alleluja. Iżuħar lill-Alla f'kollox, dan hu li ritalla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Ġara li huwa sejjer lejn Ġerusalem, Ġesu għadda minn bejn is-Sammarija u l-Galilea. Kif kien dieħel fraħal, iltaqgħu miegħu 10 irġiel morda bil-lebra. Waqfu l-bogħod minnu, ollew leħinhom u qalulu: Ġesu Mgħallem, ikollok ħnina minna. Kif rom qalilhom: morru, uru rwieħkom lill-qassisin. U ġara li huma sejrin fiequ mill-marda tagħhom. Wieħed minnhom kif ra ruħu mfejjaq, reġa' lura jgħajjad u jfaħħar lill-Alla. Inxteħet wiċċu fl-ard f'riġlejn Ġesu u radlu ħajr. Issa dan kien Sammaritan. U Ġesu qabad u qal mhux l-10 fiequ mill-lebra, fejn huma d-9 l-oħra. Ma kien hemm ħadd minnhom li reġa' lura biex jagħti glorja lill-Alla ħlief dan il-barrani. Imbagħad qallu qum, mur, il-fidi tiegħek salvatek. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Smajna lil San Luqa jirrakkonta storja. Storja ta' wieħed mill-mirakli li għamel Ġesu. Ġesu jfejjaq 10 persuni li kienu morda bil-lebra. Ir-rakkont li jħallilna San Luqa, l-istorja li jirrakkonta, idaħħal fiha ċerti dettalji li jgħinuna nifhmu t-tifsira ta' dan il-miraklu. Jgħidilna qabel xejn meta Ġesu għamel dan il-miraklu u fejn għamlu. It-tnejn huma importanti. Jgħidilna li Ġesu għamel dan il-miraklu waqt li kien sejjer Ġerusalem. Ġesu kien qiegħed jagħmel vjaġġ lejn Ġerusalem. Kien bdieħ ħafna qabel. U San Luqa jibni l-Vanġelu tiegħu, fil-parti l-kbira tiegħu,
madwar dan il-vjaġġ li għamel Ġesu lejn Ġerusalemm. Għaliex għalih dan il-vjaġġ kien ifisser ħafna. Ifisser dak li Ġesu ġie fostna biex jgħix magħna, allura l-mixja tiegħu flimkien mad-dixxipli, iltaqa' wkoll ma' dawk li kienu qegħdin jopponuh, ma kienet mixja. Ġerusalem Ġesu kellu jibda l-passjoni tiegħu u jmut fuq is-salib. Jiġifieri għal San Luqa dan il-vjaġġ li kien qiegħed jagħmel Ġesu kien ifisser propju dak li għalih ġie Ġesu. Ġesu ġie biex jgħix magħna, Immanuel isem ta' Ġesu, Immanuel Alla magħna. Ismu Ġesu jfisser is-Salvatur, jiġifieri mhux biss Alla magħna, imma Alla li ġie biex jimxi magħna u aħna miegħu u biex imut għalina. U dan il-miraklu rridu nifhmuh propju fid-dawl ta' dan il-vjaġġ. Ġesu ma kienx qiegħed jagħti wirja, jagħmel show tal-qawwa tiegħu, tal-forza tiegħu. Kien qiegħed jimmanifesta xi ħaġa profondament reliġjuża, spiritwali. Kien qiegħed jimmanifesta lil Alla nnifsu, lil Alla l-Missier. San Luqa jgħidilna wkoll fejn, mhux biss meta, imma fejn għamel dan il-miraklu. Jgħidilna li Ġesu kien għaddej minn bejn is-Sammarija u l-Galilea. Naturalment fis-Sammarija kienu qegħdin jgħixu s-Sammaritani, fil-Galilea kienu qegħdin jgħixu l-Lut. Bħalma nafu, l-Lut ma kienux iġibu lis-Sammaritani, anzi kienu jisuhom eretiċi. Sammaritani kienu jemmnu wkoll f'Alla li rrivela ruħu fil-profeti, imma kienu jiġħdu ċerti veritajiet eretiċi, għalhekk eretiċi. Il-Lut kienu jimmaġinaw li qegħdin iżommu t-tradizzjoni sħiħa tar-reliġjon li kienu qegħdin jemmnu fiha. U għalhekk it-tifsira ta' dan il-miraklu. Dawn kienu qegħdin jgħixu flimkien. Flimkien kienu 10 Sammaritan u l-oħrajn nassumi li kienu Lutien. Jiġifieri l-Mart dina nafuha mill-esperjenza tagħna, iżgħar magħna minn kull preġudizzju u nirrealizzaw li aħna l-koll għandna bżonn xulxin. U hawnhekk naraw il-dawn l-10 morda imwarbin minn nieshom kemm min-naħa tas-Sammaritani, kemm ukoll min-naħa tal-Lut, imma qegħdin flimkien. Il-Mart wera ħareġ l-umanità tagħna li aħna għandna bżonn xulxin, niddependu fuq xulxin. U għalhekk it-talba li għamlu lil Alla kienet Ġesu ħenna lina, flimkien għamluha. U Ġesu jagħmel il-miraklu. U għalilhom issa morru lura biex il-qassis jiċċertifika li intom ħilsa mill-marda u tistgħu tirritornaw għal ħajja tagħkom flimkien ma' ħadd ieħor. Huma u sejrin ifiequ, wieħed minnhom jerġa' lura, inserta kien Sammaritan u dan bħalma nafu niżel f'riġlejn Ġesu għallu nirringrazzjak. Għaraf il-grazzja li l-mulej Ġesu għamil miegħu. Ma x'inhi t-tifsira ta' dan il-miraklu, ta' dan il-ġest li għamel? Ġesu qed jgħidilna timmaġinawx li relazzjoni tagħkom malla tixbaħ ir-relazzjonijiet li kultant ikolkom bejnietkom li inti taħdem u tistenna l-ħlas. Taħdem u tmur quddiem min ħadmek u tistenna l-ħlas. U jalla ħadd ieħor iħallsek kif għandu jħallsek. Imma relazzjoni tagħna ma ngħidu aħna l-ġenituri, ma nistgħux ngħidu
meta l-ġenituri kollhom bżonna nistennew l-ġenituri qogħdu jikkumpensawna ta' dak li nagħmlu magħhom għaliex ikunu għamlu diġà ħafna magħna. U hekk ukoll ir-relazzjoni tagħna mal-Alla. Relazzjoni tagħna mal-Alla hija waħda li hija ispirata l-ħin kollu ma' dak li l-mulej Alla qiegħed jagħmel magħna. Irċevejna minn għandu ħajjitna, irċevejna minn għandu min jaf kemm il-grazzja, ipoġġina f'ċirkostanzi fejn nistgħu nagħmlu l-ġid, ftit jew wisq, tkun grazzja wkoll dina. Jiġifieri fil-figura ta' dan is-Samaritan naraw il-fidi tagħna xi tfisser. Il-fidi tagħna tfisser li jiena naċċetta u naċċetta b'ġenerożità u b'sens ta' gratitudni lill-Alla ngħidlu grazzi ta' dak li inti tajtni. Mat ukoll nippruvaw naqdu d-doveri tagħna mill-aħjar li nistgħu. Inwettqu r-responsabbiltajiet li għandna bl-aħjar mod li nistgħu. Ringrazzjaw il-mulej ta' dak kollu u nitolbuh ikun magħna fil-mixja tagħna bejnietna u fil-mixja tagħna miegħu. Nresqu quddiem Alla l-missier it-talba tal-Knisja u nitolbuh jara fiha il-leħen ta' Ibnu Ġesu billi ngħidu ismana missier bibnek il-Aziz. Ismana missier bibnek il-Aziz. Sabiex il-Knisja qaddisa u bla teba tasal għal purifikazzjoni tal-membri kollha ta' ġisimha nitolbu. Ismana missier bibnek il-Aziz. Sabiex fid-dinja tax-xogħol ikun hemm dejjem iżjed il-ġustizzja u l-onestà nitolbu. Ismana missier bibnek il-Aziz. Sabiex l-anzjani jarfu jġorru s-salib tax-xjuħija faqda sħiħa ma' Kristu nitolbu. Ismana missier bibnek il-Aziz. Sabiex aħna l-koll inħallu lill-Ispirtu jagħmel minna melħ tal-art u dawl tad-dinja nitolbu. Ismana missier bibnek il-Aziz. Mulej Alla tagħna l-għajnuna tiegħek qatt ma tiġi nieqsa. Saħħaħ fina x-xewqat tajba tagħna u għamel li jkun jistħoqilna li nissejħu tassew dixxipli ta' Ibnek Ġesu. Dan qegħdin nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Tolbuħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha Ħares tiegħu. biss li mulej lejn is-sakrifiċċju li sejrin nofrulek biex naqilgħu tiba qaddisa il-frott tal-passjoni ta' Ibnek li aħna qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll Nerfgħu qlubna l fuq. nerfawhom lejn il-mulej Niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. hekk sewwa u xira Sewwa u xira tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajn. Għatti xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddulek ħajn. Għax hekk il-ġieħ li aħna nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk mulej nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u fer kbir infaħru kuntennulek.
Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek, wassalna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, wassalna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħajl ħobs, rat il-ħajl, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara lik l-ħalkalċi reġarat il-ħajl, tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra li xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u mal-Marija, mal-Apostli u mal-Qaddesin kollha, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla s-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet. Jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema ibda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru il-minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fi tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-aqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi d-nubit tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Inrodulek ħajr mulej għat-qarbina mqazza li bija saħħaħtna, bħalma mlejtna b'din il-qawwa tas-sema hekk ukoll fit-tiba tiegħek, għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek, biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċira. Dan qegħdin nitolbuhulek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbierku il-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċiddijoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċiddijoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu in-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mara l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimmi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesenna u jieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna. Għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieq kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Misteri tal-Glorja.
meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Tieni misteru, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa
u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jkda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħatti għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misteru meta Sidna Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jkda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħatti għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Il-ħames misteru meta sitna Marija ġiet inkoronata mit-Trinità Qaddisa. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa. U tama tagħna, slima lik lilek ingħajtu. Għaliex aħna t-turuf nagħti u li teva, lilek nitnedu. Aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turrifnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek daħlar. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfir minnu ħatti għalina u la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-qalb tagħna. Kristu il-qalb tal-qalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om bil-Knisja. Itlob għalina. Om bil-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-Alla. Itlob għalina. Om bit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina.
għalina, Omta minn salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħok kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Sant, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, għajnuna ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avoli, itlob għalina, dar tad-de, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morta, itlob għalina, kien tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insar, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apposti, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġi, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn arle weltija, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Malla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija, dejjem verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Dan qegħdin nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil idħol għalina fit-taqbida u nitlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost l-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-fidi u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pizzani. itlob għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li ribħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla. Imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek għal-qalb imqaddisa tiegħu. Imbierek id-dem għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar.
Imbierek l-Spiritu Santu Paraklitu. Imbierka l-kbir Ommalla Marija Santisma. Imbierka l-imqazza u Immakolata Konċizzjoni. Imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġinu Uom. Imbierek San Giuseppe arus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.